Waqt laqgħa li saret bejn il-Partit Nazzjonalista u n-National Building Council, iż-żewġ naħat irrikonoxxew li l-pajjiż għandu bżonn direzzjoni ċara speċjalment fl-ippjanar l-iżvilupp, it-trasport u l-infrastruttura. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wiegħed li se jkunu qed jaħdmu biex dawn is-setturi li tant huma pilastri importanti fl-ekonomija ta' pajjiżna ikomplu jissaħħu u ma jibqgħux jitqiesu biss bħala kontroversjali u problematiċi. Il-Partit Nazzjonalista jibqa' favur l-investituri fl-istess waqt li pajjiżna jara li jitħarsu l-kwalità u l-standards. Għalhekk kif inutli li jkollna investituri li jagħmlu l-sforz kollu meħtieġ jekk ma jkunx hemm ukoll it-tibdil u t-tisħiħ tal-infrastruttura. Bernard Grech faħħar il-ħidma tal-Kamra tal-Periti u tal-MDA li dejjem ikunu minn ta' quddiem ned b'mod proattiv sabiex jiġbdu l-attenzjoni dwar kif l-affarijiet jistgħu jsiru aħjar. Huwa wieħed li se jkun qed jikkonsulta magħhom iktar minn qatt qabel fil-waqt li jibqa' qrib tagħhom hekk kif jemmen li huma verament iridu jaraw li jisseħħ dak li huwa sewwa u ġust. Apparenti li fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jkun qed iħabbar il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għal dan is-settur fil-waqt li jinċentiva proġetti ta' kwalità. Minħat tiegħu il-President tal-MDA Michael Stivala appella sabiex pajjiżna jkollu gvern li verament jisma' lill professjonisti ħalli jassigura li s-settur jimxi l quddiem bla ebda xkiel. Fil-fatt huwa appella biex is-settur tal-kostruzzjoni jkollu liġijiet ċari għall-iżviluppaturi u level playing field kemm għal dawk li japplikaw għal xi żvilupp u anke għal kumplament tal-poplu. Indirizza wkoll din il-laqgħa l-President tal-Kamra tal-Periti Andre Pizzutto illi fakkar li la darba l-Gvern jieħu bis-serjetà dan is-settur titjib il-kwalità tal-ħajja ta' kull persuna. Dan apparti li rrimarka kif il-periti spiċċaw jiġu umiljati ta' kuljum anke minn persuni fl-ogħla karigi fil-waqt li qed jispiċċaw jaffaxxjaw tfixkil u reżistenza għal inkjesti tant meħtieġa. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll ix-Shadow Minister Stanley Zammit, Tony Bezzina, Jerome Carbonacili u Graham Bencini u membri oħra tal-Kunsill Nazzjonali tal-Bini.